F'ċeremonja li ċelebrat it-twaqqif ta' 36 konsil lokali ta' tfal u 3 konsilli reġjonali, il-Prim Ministru sqar li t-tfal u żgħażagħ huma parti importanti mill-bidliet li jrid jagħmel pajjiżna biex jitla l-livell li jmiss il-kwalità. Din iċ-ċeremonja saret feluq is-sena minn meta l-Fondazzjoni għal ġid tas-Soċjetà nediet il-proġett Rights bilan li tħeġġeġ li żgħażagħ jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet fil-komunità. Fid-diskors li għamel Dr. Abela enfasizza l-punt li t-tfal u żgħażagħ mhumiex biss parti mid-deċiżjonijiet tal-futur iżda tal-lum ukoll kif irrifera għal Youth Advisory Forum bħala inizjattiva oħra li turi kif il-Gvern jemmen fil-vuxi taż-żgħażagħ. U ringrazzja b'mod partikolari lill-President Emeritu Mary Louise Colejro Prieka li hi chairperson ta' din l-organizzazzjoni. Waqt id-diskors tagħha, il-President Emeritu saħqet fuq l-importanza li l-vuċi ta' tfal tkun mismuha b'mod partikolari fuq livell lokali. Dan fil-waqt li tenniet kif l-involviment ta' tfal jesponihom għad-deċiżjonijiet li jittieħdu fuq livell lokali hija faħret l-involviment ta' tfal li jipparteċipaw f'din l-inizjattiva għall-idejat u l-proposti li dawn resqu f'dawn il-konsilli lokali. F'komment mal-medja l-President Emeritu innutat kif is-sosten tal-Prim Ministru juri rida politika. Hija ċara, il-fatt li l-Prim Ministru llum qiegħed wkoll biex jippreżenta l-plakki li se jkunu qed jitwaħlu mal-faċċati tal-uffiċin tal-Kunsill Lokali, ifisser li qed inkomplu nsostnu rrieda politika b'saħħitha f'dan il-pajjiż favur l-interessi tat-tfal, favur li t-tfal ikunu jistgħu jresqu ikollhom vuċi b'saħħitha u jresqu wkoll l-aspirazzjonijiet u dak kollu li jixtiequ irresqu għall-konoxxenza tal-awtoritajiet. Ringrazzjat ukoll it-tim li qed jimplementa dan il-proġett kif ukoll ir-rappreżentanti tal-Kunsilli Lokali li laqgħu din l-inizjattiva u qegħdin jinkludu l-itfal fix-xogħol ta' kuljum li jagħmlu. Il-proġett Rights li xpruna din il-ħidma kiseb 200,000 euro fost xogħol proġetti minn aktar minn 150 li kisbu finanzjament dirett mill-Unjoni Ewropea bilan li jkun żgurat li ħen it-tfal fil-politika lokali. Ma dan l-istazzjon tkellmu 3 tfal li qasmu magħna temi li ddiskutew fil-laqgħat li jkollhom. Li nħolqu żied spazji siguri għat-tfal biex it-tfal iħossuhom siguri u jmorru jilagħbu. Tkellimna fuq diversi temi differenti, imma tkellimna primarjament fuq mental health issues u kif nistgħu naqilbu daw sfidi. Aħna diskutejna biex nixtru art, ħalli aħna tfal tal-mosta anka żgħażagħ anzjani u tfal vera żgħar jistgħu jkunu jilagħbu ma' xulxin ħalli jkollhom spazju għalihom stess. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċivelli.